Wasal Pawlu fuq din l-art min kien jobsor li dal-ħabsi kien il-odda li jintar biex jurina triq u l-ħajja jaddilna it-twemmin biex ħawel sewa fostna iż-żerrija tal-ħelsin. Għalfejn lilna x'qatt għamilna żgur minn ħafna xejn aħjar kienet biss l-imħabba tal-Alla nistgħu biss inroddu ħajr lil-mulejrit illi jaqta teżor ċarar tal-fuqar. Wasal farkna bniedem dajjer ma ġiex f'qawwa jew kliem kbir iżda l-dawk li laqgħu fosthom kellu jsir tassew missier blewda tas-salib u l-ilma f'isem Kristu għejxin ġdid wara kif il-grazzja tal-Alla jitrid twassal bis-salġid. Għalfejn milna x'qatt għamilna żgur minn ħafna xejn aħjar kienet biss l-imħabba tal-Alla nistgħu biss inroddu ħajr lil-mulejrit illi jaqta teżor ċarar tal-fuqar. Issa m'hemm ebda kundanna għax jekk għandna l-Alla magħna min ser jieqaf kontra tagħna. Għalfejn lilna x'qatt għamilna żgur minn ħafna xejn aħjar kienet biss l-imħabba tal-Alla nistgħu biss inroddu ħajr lil-mulejrit illi jaqta teżor ċarar tal-fuqar. Għalfejn lilna x'qatt għamilna żgur minn ħafna xejn aħjar kienet biss l-imħabba tal-Alla nistgħu biss inroddu ħajr lil-mulejrit illi jaqta teżor